John Ronald Reuel Tolkien imwieled fl-1892 miet fl-1973. Dawk li huma mitħla tiegħu żgur se jgħiduli illi m'għamilx għażla tajba. Il għaliex Tolkien ma kienx Anglikan li ikkonverta għal Knisja Kattolika, ma kien iben ta' omm li għamlet dan il-pass u li influenzatu f'dan il-qasam fl-ewwel snin ta' ħajtu. Għaldaqstant jiena għamilt eċċezzjoni. Jgħidu li għal kull liġi jista' jkun hemm eċċezzjoni. Jiena għamilt daqsxejn ta' eċċezzjoni anki għal fatt li għalkemm ma kienx hu personalment Anglikan li sar Kattoliku, imma hu li kien tant qrib lejn ommu għaliex missieru mitqasir il-omor, ħass din l-influenza tal-konverżjoni ta' ommu taffettwalu il-mixja ta' ħajtu. U twilet fin-naħa t'isfel tar-Repubblika tal-Afrika t'isfel, pajjiż li dakinhar kellu rabtiet ma' l-Ingilterra. Missieru ommu kienu marru jgħixu hemmhekk minħabba x-xogħol ta' missieru. Meta kellu biss 4 snin missieru miet. U allura ommu qabdet lilu u lil-ħutu u ħadithom lura lejn Birmingham, il-belt li għalija lila kienu jappartjenu. Meta kien hemmhekk hija kienet tgħinu biex jiffrekwenta the oratory. Meta ngħidu the oratory qed nirreferu għal knisja tal-patrijiet oratorjani. L-oratorjani li f'pajjiżna Malta għawdix m'għandniex, l-oratorjani huma dawk il-patrijiet li jagħmlu membri minn dik il-għaqda Soċjetà Apostolika li waqqaf San Filippu Neri f'Ruma fis-seklu 16 u li għal żmien qasir kien hemm il-ħsieb li jibdew jgħixu fil-kunvent fit-tarf ta' Senglia, tarf tal-Isla li mbagħad intuża mill-Ġiżwiti u jekk ma nisbaljax bħalissa qiegħed f'idejn is-Saliżjani. Mela allura hawnhekk ukoll għandna rabta kbira mal-beatu John Henry Newman li ċertament influwenza lil-omm John Ronald Reuel Tolkien. Ġara li meta kien jifrekwenta din il-Knisja huwa tħabbeb mas saċerdot Father Robert Murray illi miegħu kien anke tgħallem il-lezzjonijiet tal-katekiżmu. Inċidentalment dan Murray miet in his 90s propju ftit ta' xurilu f'April fl-Ingilterra, magħruf bħala biblical scholar ta' fama internazzjonali. Murray ħalla influenza pożittiva kbira fuq Tolkien. Tolkien kien imur il-qudiesa jista' jkun kuljum, kien nistgħu ngħidu mingħajr biża' ta' xejn konservattiv ħafna fil-fidi tiegħu, hekk li kien ħaxok l-istess bħal sieħbu Evelyn Waugh meta seħħ il-Konċilju Vatikani t-tieni bir-riforma tiegħu. Ma ninsewx li Tolkien kien kapaċi jitkellem xi 12 lingwa u l-Latin kien wieħed mill-ilsna favoriti tiegħu, u allura baqa' daqsxejn waħda dik l-imħabba kbira lejn il-Latin u lejn il-quddiesa tal-Latin, u allura ma ħax pjaċir bil-bidliet li seħħew anke minħabba l-fatt li kienu qed iseħħu fl-età anzjana tiegħu għax huwa miet fil-1973 in his 80s u il-konċilju seħħ bejn il-62 u l-65. Tolkien jibqa' magħruf bħala għallim lecturer tal-Anglo-Sassonu fl-Università ta' Oxford u għatta ħafna snin jgħix fl-Università fil-belt ta' Oxford fl-imkien ma' martu u ma' walidu. Magħruf ukoll bħala l-awtur ta' kotba bħal The Silmarillion, kif ukoll il-famuż ktieb The Hobbit u anke The Lord of the Rings, dawn l-aħħar tnejn anke ġew użati minn Jackson tal-Kanada u l-kumpanija tiegħu biex isiru anke fil-forma ta' films. Jinħass ħafna l-ispiritu Kattoliku fil-kitbiet tiegħu. Tolkien qal ċaru tont, qal The Lord of the Rings mhijiex allegorija, niċħad bil-qawwa kollha, imma li huwa ktieb Kattoliku mill-bidu sal-aħħar iva danu. Fil-fatt jekk wieħed iqis daqsxejn il-karattri prinċipali fil-Lord of the Rings, pereżempju Frodo li jitabba bit-tabija ta' ċurkett u allura jista' jirrappreżenta jew ifakkarna fil-persuna ta' Ġesu Kristu. Il-ħabib tiegħu Sam Gamgee illi għenu, allura dak jista' jfakkarna pereżempju fix-xmun iċ-Ċirinew.
Il-karattru sabiħ ta' Galadriel, per eżempju, figura femminili materna, li ħafna jgħidu li kienet il-Madonna fil-Knisja Kattolika, fil-Kristjaneżmu, li jispiratu biex jivvinta u inkluda dik il-figura fil-kitbiet tiegħu u nkitbu ħafna kodba dwar l-interpretazzjoni kattolika tal-Lord of the Rings. Kitbu wara li ħasem fl-ewwel gwerra u ra ħafna iċsma imtertqa fil-battalja fi Franza fejn kien jagħti s-sem tiegħu, tant intlaqat mill-atroċità u mill-kefrija tal-ewwel gwerra dinjija li ħass li għandu jagħmel xi ħaġa. The Lord of the Rings kien il-frott ta' din il-missjoni. U min jaqra The Lord of the Rings u jżomm f'moħħu li Tolkien kien kattoliku u kattoliku prattikanti ferventi, jifhem ċertu ngħidulhom aħna nuances ta' ċertu ismijiet bħal pereżempju Mordor, tfakkar fil-kelma morte u xek Taljan u Latin, il-post tal-mewt, u anke ismijiet oħrajn bi kliem li jivvintaħu stess. Ma ninsewx li jivvinta żewġ lingwi, il-Kwenja u s-Sindarin, żewġ lingwi jivvinta ommu mill-moħħu b'mod oriġinali, influenzat mill-ilsna ta' Wales u tal-Iskandinavja u anke mill-folklor ta' Iceland u fl-istorja tal-Ingilterra. Tolkien huwa meqjus iktar milli bħala awtur u kittib ta' novelli jew proża, bħala dak li ħoloq niċċa biex l-Ingilterra għandha wkoll il-folklor tagħha. Għaliex u kien iħoss li jekk pajjiżi Skandinavi ġirien ta' Gran Brittanja għandhom il-folklor tagħhom, għaliex l-Ingilterra pajjiż bit-tradizzjoni tant antika m'għandux ikollha. U kien espert fuq l-ewwel ktieb li qatt inkiteb bl-Anglosassonu, il-famuż Beowulf, kien jgħallmu fl-università l-istudenti tiegħu, kien anke jattirhom billi jibdel il-vuċi u t-tonalità tiegħu u jgħallimhom. Fuq kollox kien bniedem ġenju, għaliex mhux biss kifet ivvinta lingwi ġodda ma kien jaf ħafna ilsna. Tolkien għalina bħala Kattoliċi huwa dak l-awtur Ingliż li għex f'Ingilterra Anglikana u mingħajr ma kien isemmi b'mod dirett il-fidi Kattolika, irnexxielu jintroduċi ħelu f'soċjetà elitista Anglikana il-valuri u anke il-lingwaġġ tal-Knisja Kattolika. Jiena naħseb aħna ta' dan għandna nkunu grati, iktar u iktar meta tqis l-ambjent li fiex, il-belt ta' Oxford li tant kienet marbuta mal-elitiżmu Anglikan tal-Ingilterra, huwa bniedem li ma beżax, huwa bniedem li kien irrispettat minħabba l-ġenju tiegħu, huwa bniedem li għandu niċċa partikolari ħafna fl-istorja tal-letteratura moderna tal-Ingilterra.